Lejla Tajba u propju l-lum ser inkunu tinnitkellmu dwar l-anzjani u l-anzjanità. Nejxu f'pajjiż fej kważi ftit anqas minn 20% tal-popolazzjoni tagħna għandha fuq minn 65 sena. U dawn in-numri jżdiedu fl-aħħar 10 snin u mistenni jkompli jżdiedu fis-snin li ġejjin. Iżda kif inħarsu lejn l-anzjani tagħna? Mhux lakemm biss kemm ngħidu li nħobbuhom, li nirrispettawhom tuhom l-ispazju, iżda kemm nagħtu valur lill-persuna li tkun qed tikber fl-età. La darba tidħol fl-età tal-pensjoni u tibda tikber hija kważi kważi sa il-ħajja bdiet tispiċċa jew inkella qed nagħtu valur għal dak l-erf illi ġorru dawn il-persuni. U meta nitkellmu dwar l-erf anka l-esperjenzi tal-ħajja ċertament li iktar ma tgħaddi minn esperjenzi fil-ħajja iktar titgħallem tiġġieled jew tikkumbatti l-isfidi tal-ħajja. U llum proprju dik li ser nippruvaw nagħmlu. Ser nagħmlu analiżi ta' kif inħarsu lejn l-anzjanità iżda fuq kollox ukoll il-mod ta' kif nippreparaw ruħna għall-anzjanità. Għandek pajjiżi fejn saħansitra fl-età ta' 55 sena jibdew jippreparaw il-persuni sabiex jidħlu f'ċiklu differenti la darba jirtiraw mill-professjoni tagħhom jew mix-xogħol tagħhom. U anka jiġu mejjuna biex jibdlu l-istil ta' ħajja u jgħixu ħajja diċenti, dinjetuża u anka forsi jħarsu lejn strutturi fejn jistgħu jabitaw li ma' strutturi forsi jibdlu l-istil kif oriġinarjament kienu jgħixu l-ħajja iżdajtuhom ċertu ambjent ta' kumdita. U lejla miegħi sabiex nitkellmu dwar dan is-suġġett għandi li Charmain Montezin kif ukoll Kimberly Agius li magħhom ser nitkellmu dwar dan is-suġġett Kimberly Agius kutajjar għandhom esperjenza li ma bħala lix għandhom is-sem fit-tmexxija ta' dar tal-anzjani kif ukoll il-koordinament ta' numru ta' attivitajiet flek imsejħa l-isfera ta' l-anzjanità attiva. Lonet, grazzi tal-li naqattu magħna. Napprezzaw li seppu l-ħin li tiġu hawnhekk fosna. Matul il-programm ser ikollna wkoll numru ta' intervisti li aħna rnexxielna nagħmlu dawn huma anzjani li kollha ħajtuna r-rakkont tal-ħajja ta' esperjenzi li għaddhom minnhom iżda fuq kollox ukoll anke kif ħarsu lejn il-ħajja llum il-ġurnata. Però dak issa matul il-kors tal-programm. Mod miftuħ li tikber u tixxieħ inħarsu lejha bħala xi ħaġa pożittiva jew hija xi ħaġa ta' biża' li bħal donnu diħel f'dalma li ma taf kif ser tindirizza. Fejkom. Naħseb li on the whole ħafna nies jibżgħu mill-anzjanità. Ma iktar mwadej żmien il-perċezzjoni tal-anzjanità qed tinbidel. Għaliex l-ewwel nies in-nies qed jgħixu aktar. Allura hemm nies li jgħixu aktar u jistgħu jibqgħu jagħtu kontribut lill-komunità. U għaliex issa nafu u sirna iktar aware li l-attivitajiet u l-affarijiet li konna nagħmlu qabel just because nikbru u ma jfissirx li dawk l-azzjonijiet jridu jifqu. U is-soċjetà qed tintegra iktar l-anzjani biex jibqgħu iktar attivi u tibqa' iktar tgħix ħajja kemm jista' jkun normali u għaliex da fil-verità l-anzjanità vera tiġi fuq kulħadd u vera hemm l-età li inti jekk tħossha, però jiddependi wkoll kif inti tikber, jekk inti tikber u għandek ħafna kondizzjonijiet mod, jekk inti tikber u għadek b'saħħtek u hija età biss li hemm li qed iżżomhom, jiġifieri bħala integrazzjoni u bħala komunità naħseb in-nies qed iħarsu lejn l-anzjanità b'mod iktar pożittiv milli kienu qabel. Naraw l-anzjan bħala riżorsa taħsbu li nwiżnu biżejjed l-erf u l-esperjenza tal-anzjan jew inkella tisma' ċertu kumentu u dassa m'għaddix żmienu jinnaf qatt ta' aġġettivi u kummenti li la darba jisu gbirt jagħtu l-impressjoni ċirkustanza li forsi m'għadekx tajjeb għal ċertu rwol jew forsi hemm ħadd ieħor illum u aħjar minnek jew aktar aġġornat minnek. Dan il-ħsieb hija perċezzjoni jew forsi hija realtà anke mill-esperjenza u ċirkustanzi li tiltaqgħu magħhom? Hija realtà fil-fatt, speċjalment minn ġenerazzjonijiet iż-żgħar. Sfortunatament bil-ħajja maġla tal-lum il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar qed qattgħu inqas u inqas ħin
forsi ma ġenerazzjonijiet ikbar li meta nispana jkunna l-opportunità li impoġġu bil-qiegħda nkellmuhom ġurnata wara ġurnata tisma' l-esperjenzi tagħhom minn xi xaddew it-tejk tagħhom fuq il-ħajja tal-lum tibda tirrealizza li huma jaraw l-affarijiet mod differenti ħafna u li hemm ħafna sens fl-affarijiet li jaraw huma wkoll. Ma jarawhom l-affarijiet mod differenti x ma jafux jgħixu l-ħajja tal-lum il-ġurnata jew inkella għaliex hemm din l-esperjenza li ngħidu hekk tagħhom gwida minn żmien għal ieħor minn dak kollu li għaddew minnu. Ma nemminx li hemm tajjeb u ħażin fil-verità għax il-ħajja nbidlet fil-verità ġifieri hija perċezzjoni differenti iktar milli għax tajjeb u ħażin jew għax huma trabbew mod differenti, il-ħajja jarawha mod differenti jekk pereżempju għalija jiena llum forsi minn mobile ma ngħix. Huma għalihom bieħu minn ajru għandhom modi soħra kif jom komunikaw li għal-jom għalina forsi najdu l-allu mandux mobile kif ħaj komunika imma la huma drawek u la huma tjuna xilom forsi komunikaw b-mod differenti ma jfissirx li xaħġa hija tajba jew ħażina ġast hija viżjoni differenti. Ħan nibdew naraw l-ewwel storja. Victor Filletti li ntqajna miegħu u rrakkontana l-mod ta' kif ħares lejn l-anzjanità u l-ħajja llum il-ġurnata, ovvjament frott l-esperjenzi li għadda minnhom. Jintwilit fil-14 September 1929. Konsenajt li għandin 19, imma mux 1991 għandin. Ixu hija iġib l żewġ affarijiet. L-iktar li tagħmel li jibdew imexxuk iċ-ċirkostanzi mhux li tixtieq int. Jien ġejt hawnhekk għax meta tlift il-mara kont li miżżewweġ 64 years. Hawnhekk ma jkun joħsak assolutament xejn. It-tixjir u l-ikel il-ħasir ta' ħwejjeġ għandek in-nurses 24 hours. Kull għandek bżonn tafas il-bażer u fil-fis minn minuti jiġu jaraw x'għandek bżonn. Sfortunatament qegħdin maqfulin hawn ġew qed nistennew il-ġurnata li għalmenu nistgħu noħorġ. Nagħmel għandi l-iPad u smartphone. Hawnhekk naraw it-television, naraw l-futbol, għandna ħbieb hawnhekk u ngħixu flimkien bħala familja waħda. Piuttost pessimist dejjem naħseb fil-ħażin nibża, imma insomma nagħmel koraġġu fil-fatt kelli heart attack fil-1974, kelli xi 43, bdilt il-lifestyle tiegħi kollha, naqqast l-inkwiet tax-xogħol u bdejt nimxi ħafna u wara 20 sena għamilt bypass. U wara xar snin oħra għamil żewġ stents u bdejt nimxi ħafna. Kont fil-break waqt ix-xogħol kont imur id-dar mill-belt bil-mixi. Il-militar għandu disċiplina tajjeb. U tħadd volontier fit-territories fit-Third Regiment u mbagħad amalgamajna. Skont il-Chief Clark għal 16-il sena naħdem hemmhekk. U konna marru annual camp fis-sajf għandu fiħa jew l-baħar iċ-ċaħ nisparaw fuq l-ajruplani konna nieħdu soddisfazzjon kbir. Forsi anke bla ma jaf Viktor, l-onet ir-rakkonta Viktor hekk partikolari ħafna ma stajniex noħorġu kollox imma tinduna li għadda minn numru ta' esperjenzi fil-ħajja ma fuq kollox qisu anke bla ma jaf. Beda jipprepara għall-anzjanità Viktor minn ħafna qabel u minn jgħidek ma xiġri nippjana għal-meta ħanikber għal-meta. Għandna nħarsu lejn strutturi li jippjanawna għal-meta ħaniqaf mixxola u ħafna nies li kif il-mument li jifqu mixxol isom qas jafu x'ikun laqathom. Forsi jkollok l-ewwel xahar li tkun kuntent li frankajt il-kedda ta' kull filgħodu li tmur għax-xogħol jew il-mod ta' kif ikun ix-xogħol, imma mbagħad
ħafna minn nies jisfgħu ruħhom waħedhom, ma jafux xajqbdu jagħmlu, qisu bħal donnu spiċċa l-iskop tal-ħajja. Innaħseb li importanti ħafna li wieħed jippjana kif ħajqatta l-aħħar żminijiet ta' ħajtu anke bħala meta tirtira jew x'sa tagħmel wara. Huwa importanti ħalli inti issib skop u mhux tintilef għax ħafna nies wara li jirtiraw jishom jaħsbu li l-iskop ħajjithom forsi spiċċa. U kif qed tgħid inti l-ewwel tieħu gost imma mbagħad tibda tiddejja. Ovvjament iktar ma jgħaddi żmien hemm nies bħal Sur Filletti li għadda minn żmien fejn tilef il-mara, ġifieri inti mbagħad tiġi forsi waħdek tkun ilek tgħix ma partner għal żmien tul ta' żmien u mbagħad ħa tiġi waħdek. Il-komunità kemm speċjalment ġo home hija dejjem bl-iskop li n-nies jerġgħu jisibu nies oħra. Ineħu dik is-solitudni li xi minn daqiet toqtol anki bid-depressjoni jew hekk u li inti tagħmel ħbieb ġodda hemm nies li jerġgħu jiltaqgħu ma' nies. Jiġifieri li inti tħares lejn binarji differenti li inti trid tagħmel meta tikber, kemm siha jekk tmur f'hom, siha jekk ħadd investi f'xi ħaġa, siha jekk ħadd tibda eżerċizzju. Huwa tajjeb li inti tkun taf il-fejn sejjer għax imbagħad meta jasal il-waqt inti ma taqtax qalbek u tkun taf il-pjan tiegħek se jkun. Però meta għandek tibda tippjana, x'għandek tagħmel għax mhux kulħadd jista' jħares lejn ma nafx il-perjodu ta' l-anzjanità bl-istess raġunar u min jgħidlek jieħu qata li jkber kif dejna tkellmu aktar qabel. Hemm perjodu li tgħid tisma' hawnhekk jien għandi nibda naħseb, għandi nibda nipprepara. Jinaħseb bħala lifestyle inti minn meta tkun żgħir tittejjem tajt li inti tittejx lifestyle hija b'saħħi taħal inti meta tasal ta' sertu età tkun għadek b'saħħtek u tkun tista' tagħmel affarijiet oħra. Ovvjament, mbagħad hemm affarijiet bħalma qal is-Sur Filletti li huma ċirkostanzi tal-ħajja għax da tista' timrat, tista' jinaf titlef xogħolok, tista' titlef ma' min tgħix, hemm ħafna affarijiet, però li inti tibda taħseb, iva normalment anki bħala nies mhux se tgħid żagħżugħ ibda ħseb fuq meta tikber għax iż-żagħżugħ ħajaħseb fuq lissa. Imma iktar ma tibda tikber u forsi tibda tasal f'dak istat fejn inti qed timmaturi iktar u qed tidħol forsi qrib anki li ħadd irtira jew li l-familja tiegħek telqet mid-dar għandek it-tfal li telqu issa qiegħda waħdek għal xi raġuni. Dawk huma mumenti fejn naħseb fil-ħajja inti tiġi nse u tgħid issa jiena 10 snin oħra, 5 snin oħra fejn irid nara lil innifsi. U importanti li tagħmilhom dawk il-mistoqsijiet. Mhux kulħadd u jasal biex jagħmilhom għax ħafna nies forsi jibżgħu minn dak li jew ma jridux ikunu jafu. Imma importanti li tagħmilhom għaliex jekk jinqala xi ħaġa u inti dik id-deċiżjoni tittieħodha qabel il-waqt tkun ippreparata. L-ewwel semmejt il-mod ta' kif nistgħu ngħiduk inżewġu ġenerazzjonijiet differenti. Forsi bil-fond faċli ngħiduha, imma llum l-istil ta' ħajja li ngħixu faċli li wassalna dan kollu jew għandna bżonn ma nafx. Forsi nifquna jgħidu ejja vera nippruvaw naraw x'għandhom x'joffru l-anzjani u forsi anke l-anzjani viċifieri sa lejn iż-żagħżugħ. Ekku. Bil-fatt inkompli fuq li qalet Charmaine jisna meta nħarsu lejn il-ħajja xi kultant inħarsu sa fejn għandna naħdmu sa dak il-pass. Mbagħad wara sajt iva ħanirtira jisek you look forward to that step u tieqaf hemmhekk. Jien naħseb li hawn ħafna nuqqas ta' awareness ukoll. Jisna ma nedukawx in-nies biżejjed fuq x'inhu huma l-options meta persuna forsi tibda tikber fleta u anki meta tiġi biex ma tkunx tista' tuħossib lilha nnifisha aktar. M'aħna naffaċċjaw ħafna sitwazzjonijiet fej persuni ma jidħlux ġewwa kerhom għax forsi jħossuhom li waslu f'taqal dak il-pass u jiddeċiduhuma min jgħidhom li huma ħajdħlu ġol kerhom, però jidħlu ħabba ċirkostanza. U jidħlu bċertu mentalità negattiva meta jidħlu ħabba f'ċirkostanza għax min titli l-mara l-ammi spiċċaj ġo kerhom, għax waqajt spiċċaj ġo kerhom. M'għandux min juhu ħsiebi, allura jidħlu bċertu mentalità negattiva li sfortunatament tibda l-esperjenza overall li jisek b'dik il-mentalità li ġejta hawnhekk għax m'għandix għażl oħra. Meta fil-verità hemm ħafna il-ħajja terġa' tibda meta tidħol ġewwa komunità. Issa jekk hux care home, jekk hux hawn retirement villages ukoll hawn ħafna affarijiet li tista' tagħmel meta tiġi f'dak il-punt, terġa' tagħmel ħbieb ġodda dek l-attivitajiet u terġa' titgħallem tgħix b'mod differenti fil-verità għax il-ħajja tkompli hemm.
Jena raw storju ħra, dinja l-istorja ta' Gladys, l-ukoll intajna maħħasa biex taddi l-ħsibijiet taħħu l-kommenti taħħu propju ukoll fil-kontest ta' Gladys illi tgħix f-residenza tal-anzjani. Għajem mill-dar, għax id-dar kif waħedna, u għawnek, għan għal-kim tamlinna l-entertainment, mużika, kollox. Nintaqaw mal-ħbib, għandi għafna ħbib, nitkellmu, għanna film, taqqa mużika, dejjem xaħar. Mux moment wieħed kelli, tnej, għax miżuża darbtej jena, l-ewwel raġel tiegħi kien Luis Grasso. Għamilna flimkien 44 years. Umbagħad mit bida sudden heart attack, umbagħad ġejt waħdi mal-papa. Il-papa kellu 90 meta Lewis mit, Lewis kellu 73. U spiċċajt neħossib il-papa hu. Id-dar keres deħlin u ħirġin bit-timetable isni. U meta il-papa ħallina ta' 96, żom 6 years neħossibu. Darba minnu kont edha xatt ta' taslima u nintaqa' m'Ingliż ma' Jack Wilkinson. And this was love at first sight, jgħidulli. U bdejna nitkellmu, mbagħad kien qiegħed hawnhekk holiday, għax kien għadu kemm mitilu l-mara ġi holiday u da. U spiċċajna nikkorrispondu, nitkellmu fuq it-telefon, u spiċċajna niżżewġu. U mbagħad meta mit Jack. Senqos waħdi hemm, senqos nagħmel. Allura deċidejt imbeħ kollox inġilula. Jiena nqum fil-ħamsa ta' filgħodu. Illesti kollox, għax ngħidlek iġib, għandna żewġ tifnikaw ta' kiem, mhux tiegħi, imma jien nieħu ħsiebhom, allura lessilhom il-karotti. Il-lessilom il-kabocċi, dika ta' fil-ħodu, il-lessilom kollox. Mbagħad nixel il-television, nisma' l-qudita ta' seba, ta' Taljan, mbagħad jiġi breakfast, nieħu xawer, mbagħad kollox ikollna fuq l-activities. Ġeneralment dejjem ikollna xi ħaġa. Mbagħad niklu, mbagħad nistrieħu. Bax il-għax ija neġaw, nintaqaw bil-lounge, bax. Fil-ħodu, metat ikoll il-muża, niktab il-poeziji jena. Niktab il-poeziji bil-Malti. Għax il-għu il-raġel tijaj kien jiktab l-arti. U jena kont niktab il-poeziji. We make the best of it, if I do. We can't do otherwise. Gledis tkellmet dwar l-attività timlija l-ġurnata ħanajlik ġifieri. Fuq din tal-attivitajiet u l-anzjanità attiva, meta nitkellmu dwar dan kollu dejjem tqum l-istess mistoqsija ma' x'inhu ma' l-attivitajiet għaliex qisu bħal donnu għandna rabta speċjali bejn it-tombla u l-anzjani li bħal donnu l-unika attività. Jew inkella attivitajiet li forsi għal xi ħut jew għal xi anzjani ngħidu hekk jidhru. Mhux ħan użal kelma ma nafx puerili, sempliċi, simplistiċi, ma nafx x'aġġettiv wieħed jista' juża, għal tip ta' attività li forsi ma toħroġx il-kwalitajiet tal-persuna illi isma' jien għadni qabli m'għandekx għal fejn tindirizza naqsek jiena xi tifel żgħir. Kif tħarsu lejn dal-aspett? Anke l-fatt illi wieħed meta jiġi biex jagħmel programm ta' attivitajiet. U kollem limitazzjonijiet. Jien nisaw l-kuntesta bħalissa tal-Covid, ġifieri. Ekku, jidħol ħafna xogħol meta nibdew nibnu l-programm tal-attivitajiet. L-aħseb l-iktar ħaġa importanti hija li tkun taf ir-residenti tiegħek kif attinti, ir-residenti huma kollha differenti. Jien nqata' ħafna ħin fuq il-floors magħhom, inkellimhom, nisma' dwar il-ħajja tagħhom, xi ħobbu jagħmlu, l-abilitajiet tagħhom. Jiġifieri naħseb dik hija l-bażi ta' kollox fil-verità.
Mux kull attività li tagħmel ħatolqot ir-residenti kollha huwa impossibbli, però aħna nibbażaw l-attivitajiet tagħna jkun attivitajiet li jsiru barra l-kamra, kollok residenti li forsi ma jridux jew ma jfilħux joħorġu minn ġol kamra lura anke nagħmluhom attivitajiet ġewwa l-kamra. Xi kultant konna residenti li kull ma jkunu jridu huwa għal xi ħadd ipoġġi magħhom ikellimhom għal ftit minuti. Qed tifhem ġifieri dvarja ħafna. Maġġoranza tar-residenti jieħdu pjaċir bil-tombla kif qatt inti għax ħaġa tradizzjonali Malti għalli you cannot get away from it. Eżatt, il-mużika hija xi ħaġa li tferraħhom immens, jiġifieri dik ninkorporawha dejjem fil-kalendarju tal-attivitajiet. Fi żmien il-COVID ukoll fukajna ħafna fuq affarijiet illi forsi l-irġiel jgħidulek imma n-nisa jieħdu pjaċir bihom ħafna minilhom id-dwiefra, minilhom xagħarhom, huma affarijiet li qabel kienu jieħduhom for granted, però personally fi żmien il-COVID kellu joqgħu kollox u ma stawx ħorġu iktar, għalihom t-lajn jom s-sema. You know, l-żommu għom inti, l-żommu maħossu għom tajjeb, bjom l-fisom. Maħħani, jara, li jizu ħaristu għaktar lejla, lejder għaktar iktar bis mejla. Ma li l-om l-żommu għom kontenti, l-estetika taħdem, fil-sens, ikollok residenti fil-bidu ma taħbida kollox, kellom jif u jmorru ma l-appuntamenti taħħom, jidu l-ek le, minix ħanħroċ minn ġol kamra xjarawni jek. Diskanta, umma ovvjament, najt għalija, kiku jien l-istess, ma nistax imur namel xarri, da t-iddeja t-idder u d-dimin nies, u ma l-istess. Allora t-dveru, t-qattal ħin maħħom u t-femu ma l-mindset taħħom imi fejġajin. U din t-applika u kolla dawk il-numru ta' anzjani li sfortunatament, pjuttost jisajt sfortunatament, li la darba jikbru jibdaw jintel u ma jgħetux kas id-dera taħħom, anka kux il-ħwejjeġ, kux affarijiet uħar, li wieħed ukoll li tieħu dan kollu f'kuntest għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-apparenza ta' ċertu stimolu, forsi mhux lil kulħadd, imma hija wkoll importanti. Il-kulħadd ngħidu biex jilbes u ngħinhom aħna li jidru sewwa u li jżommu difrejhom u jkunu l-irġiel nagħmluhom il-barba, eċetera, għax huwa importanti l-moral. Jifieri l-moral li n-nies jaħsbu li l-anzjani joqogħdu bil-qiegħda ġokkorutur iħarsu lejn il-ħajt, mhix il-każ. Il-moral huwa importanti, aħna nieħdu ħsibhom holistikament biex huma jkunu anke jibqgħu jemnu fihom infushom mhux għax jien għax jaħ tista' nintelaq jew m'għandix valur. Kif niġu lura mir-riklam irridu nitkellmu dwar is-solitudni, għaliex is-solitudni u l-anzjanità nabbinawhom ħafna ma' xulxin, għalkemm is-solitudni ma tappartenix biss għall-persuni li huma kbar fl-età. Imma mbagħad irridu nitkellmu wkoll dwar tieni gwerra dinija għaliex illum il-ġurnata fadal ftit anzjani li għadhom jiftakru din il-gwerra u allura rridu wkoll nitalmu l-erf ta' din iċ-ċirkostanza dal-aħħar għamilna ħafna. Taqbil ma l-esperjenzi li għexna f'dawn l-aħħar xhur ma t-tieni gwerra dinija, fl-opinjoni tiegħi huma totalment differenti, però dawn l-anzjani jagħtu rakkont aktar speċifiku għaliex għexu iż-żewġ realtajiet. Il-lejla tinlaqgħukom ukoll ma' Stejjer Umani, Stejjer li rnexxilna niġbru ntqajna ma' dawn l-anzjani għaliex huma wkoll kellhom ħafna xi jgħidu bħal din l-istorja li ser naraw. Kont se nagħlaq sivil meta bdiet u morna noqogħdu r-Rabat, dar kbira ħafna tas-sija tagħna. Imbagħad wara ħafna żmien meta bdiet nixjieħ, mort ħom ir-Rabat u kienet issa żdar, ma sar id-dar ta' xjuh issa. Bil-gwerra, bombi niżlin, bum bum, konna norqdu fix-xelta, għamilna xelta fil-ġnien, il-ġnien kien enormi u kien hemm xi tliet livelli. U l-level ta' fuq kellu ħafna roq fuq. U darba waqgħet bomba baqgħet hemm. Niftakar kienu ma tantx kien hawn weekend. Pereżempju fil-moqtin ikollna xi kukri bok jew xi magażin xi recipes. Imma minn ngħidilha ħa nagħmlu dan ngħidu issa wara l-gwerra. Għax ma kienx hawn ingredienti biex nagħmluhom, kien ikun żgħira u ġifieri, mbeżża tal-ħaġeb leħex. Et konna sejf, konna r-Rabat, id-dar kena xelta maħna, mor norqdu fil-ħaxija. Jien kont norqod fuq bank tal-ġnien. Musa daqsek, jien kont zaħi. Jiena mor skola ta' 11, għax fil-gwerra ma mor skola, kont noħu privat, imma mux ingħis. Jiena l-familja tiegħi tal-iskola. Il-tzija li konna għana kella partita kodba. U dejjem naqra, u mammi tixri magazin, zibad bdejt tixri komiks jien, fil dejjem naqra jien, għalli kawra għatajnija pesti.
papa tiegħek kien Giovanni Kurmi, kien avukat qatt ħadem avukat marriċ, marriċ jieħu il-flus tan-nies jagħmel karriera fuq il-gwaj tan-nies u kien jikteb bit-Taljan u jgħallem it-Taljan. U għaw barra għaw skola msemmija għalih, Giovanni Kurmi High Secondary. Pepplet jikteb il-gazzetti, għedinem kolla l-artikoli ktintur jomlu. U kwantità 400. Għaxin nżomm kollox, per eżempju, nżomm l-iskript li ktib kien. Imbagħad meta jiġi pubblikat, imbagħad l-ittrin irċievi, ħafna nskrivu jew lista ta' minn it-telefonali. U fl-aħħar iċ-ċekk. Kont tourist guide. Kont nintaqa' ma' ħafna nies interessanti. Ħana li kien meta konna r-Rabat, kont nisma' ħafna Rediffusion, il-BBC niżjed. U meta kont gwida ġi li ġew ġurnalisti tal-BBC li kont nisma'ħħom. U għom intilhom ta' gwida jien, kont tisħab iba' magħhom hekk, kont naħu dawk li żed li kont naħu gost. Kulħadd għandu storja xi jirrakkonta u meta tibda tisma' dejjem tkompli titgħallem aktar. Dawn il-memorji qed insibu mezz biżejjed kif nippreservawhom ġifieri hekk hux ma' ġenerazzjonijiet iżgħar u forsi anke b'għajnuna li jiġu mogħtija dawn l-anzjani. Hawnhekk se naraw l-istorja tal-għani din il-ġor magħha storja li ma bħala mhux biss il-perjodu tal-gwerra, ma minn hemm l'hemm kellha ġrajjiet pjuttost interessanti. Aħna infittxu li daw in-nies li għandhom x'jaqsmu magħna nagħmlu anke attivitajiet fejn huma jistgħu jitkellmu fuqhom infushom. Waqt nagħmlu mezz li nibdew nikdbu ftit mill-istejjer tagħhom ukoll anki f'newsletter li tmur mal-villaġġ biex aħna huma jkunu jafu wkoll minn hemm fil-komunità u li dak li jgħid jista' joffri. Meta inti tkellem fuq ġenerazzjonijiet, aħna l-ġenerazzjonijiet inġibuhom flimkien billi meta ma kienx hemm il-COVID, sfortunatament, sabu il-COVID ma tsex. Kienu jiġu ħafna skejjel attivitajiet bit-tfal. Għaliex, għax l-ewwel ħaġa meta inti tidħol ġo environment li hija ta' care home u inti għadek żgħar, inti tirrealizza li m'għadhomx dawk li forsi smajt bihom jew inti għandek fl-immaġinazzjoni tiegħek. Jaraw li huwa post seren, sabiħ li hemm l-anzjani flimkien jistgħu jferħuhom u hija riċerka li meta ġġib il-ġenerazzjonijiet flimkien, iż-żewġ ġenerazzjonijiet imorru minn fuq, l-anzjani jħobbu joqgħdu jitkellmu fuqhom infushom u fuq l-esperjenzi tagħhom. U ovvjament jifirħu ħafna meta jaraw it-tfal iż-żgħażagħ ikantawhom jew jitkellmu magħhom. Jiġifieri l-esperjenzi ta' dawn in-nies huma importanti ħafna, jgħallmu ħafna lilna. Aħna qatt ma niġbgħu nisimgħuhom. Imma qed nagħmlu mezz ukoll kif nikkonservawhom fil-komunità. U ovvjament daw jiltaqgħu ma' xulxin kif għatlek, nies li ilhom ma jaraw il-xulxin forsi żmien, kienu jgħixu dej xulxin fil-passat jew maru skola flimkien u jerġgħu jibdew iġeddu l-memorji. Ma xtaqx il-lejl huwa l-akbar importanza li x'nitkellmu dwar is-solitudni, però ma nistgħux inwarbuha f'ġenb. Ma nistgħux inwarbuha f'ġenb għaliex kważi huwa dmir tagħna l-koll illi nippruvaw illi dawk li jgħixu madwarna fil-komunitajiet tagħna jekk hux f'residenza jew inkella fil-qalba tal-ibliet ul-ħula tagħna ma jitħallewx weħedhom jew ma nħallux illi jinqaflu weħedhom jew jitwarbu għaliex is-solitudni hija esperjenza pjuttost kifra li tħalli impatt li ma bħalu. Dan ir-rakkont li jitkellem dwar is-solitudni. Maria Cardona ċebba, miż-żewġa darbanin, u l-tomu neħdlu, kant kom snien kom mberqin, kont nqabbililu. Nitlu għatma kont l-azzjoni kattolka, liġi numeri, fil-jede Marija, għadiet, religjużi, kont nallem id-dottrina, il-raġel kien uħobni mmins. Ha, kien jgħidli, inti li seġġenninni, Għatna li ma ġennix li jessi għajli jifinti ġennini li li. Ma kħadix ma bħedda li kubiet, nejli ma għalfej mela, ġbartni. Niftakar dik konna għedin festa. U ġifu għaj, bat għatlu, nintix trid, hi. Għatlu isma hija, jek titkellim li jem jem bjaw bis-serjet, għatlu jew xej, tax jem minix ta' daw l-affarijiet.
triq jisima Fremont Street dejjem nilagħbu naqbeż il-ħabel. Qed tifhem kont l-Azzjoni Kattolika wkoll kont nagħlem id-dottrina. Kont maħbub ħafna. Dejjem il-Knisja naħsel il-Knisja għax aħna noqogħdu faċċata tal-Knisja. U anke fejn il-bsul qassisin, pereżempju nil-lestilhom nil-lestulhom kollox konna. Ħamsa. Erba' bniet u tifel. Pauline, Marlene, Anna u Monica u żgħar George Steve. U meta kelli lilu kont ħanħalaq forti. Ħassejtni kbira, kont qed lux biċċa għamilt lil Tommy. Lissa meta kbir. U mallum trabba għandu 5 tfal u foster ieħor 6. Iżgħar. Ejja, l-grazzja tal-Alla kelli ħajja mimlija bil-grazzja tal-Alla. Ma nistax ingerger xejn. Kif ikun hemm id-daq, ħankun sinċira. Ngħidulhom għamlu daq ta' sfin għax noħroġ nisfen ta'. Għax nara billi kun nagħmlu nitgħallmu jiena waqt ir-raġel ta' ħawti tiegħi jiġifieri. Kif ikun hemm xi ħaġa ngħid kelma għax solitudni ddejjaqni. Iwa kien kol waħdi nsibx nagħmel nitlob naqra insomma. Imma nimbiss jgħadda ħankun sinċira, xi nkun attiva ħafna. Ejja minn naddaf, kull ġimgħa nimsaħ il-ħitan kont naqa' miġnuna la Maltija. Fissata kont bid-dar. L-akbar dispjaċir għandi li żewġi ħallieni. Gawdejn ħafna flimkien jiġifieri. Imma issa hawnhekk qiegħda restu. Nimmissi ħafna l-familja anke l-ħuti. U fejn nista' noħroġ nirtaqa' magħhom, pereżempju fil-festa f'San Bastian. Mort u faħa minna. Ġurnata jeklu. Marija taraf kif tkisser is-solitudni billi timpenja li l-nifisa, però mhux kulħadd jirnexxulu jasal sa dan jew jagħmel dan il-pass jew dawn il-passi bħal Marija. X'temnu li huma jgħidu jew x'jonqos li nelbu biex kemm jista' jkun daw il-problemi li jeżistu fejn tidħol l-anzjanità li huma ħafna. Però b'xi mod ieħor għal kollox hemm soluzzjoni, ma x'temmen jew x'temnu li għandu jkunu l-passi l-qudiem li għandna nieħdu biex nelbu dawn l-isfidi u kemm jista' jkun nagħmlu l-anzjanità bħala esperjenza pożittiva u interessanti fejkom. Sfortunatament da' żmien tal-COVID affett waħħom ħafna l-anzjanitana. Ilhom maqfulin ġewwa l-homes għal xhur twal issa. U l-firda mal-familja fetwatom ħafna, miex ħaġa sabiħa. Bdejt issemm il-gwerra l-ewwel, għamlu daw in-nies li għexu l-gwerra kienu jgħidulna dan iż-żmien huwa arm żmien il-gwerra. Għax fil-gwerra ma kienux jifirduna minn mal-maħbubin tagħna, issa ma nistgħux narawhom. Aħna minna ħadd tagħna dejjem minna l-aħjar li nistgħu ovvjament biex il-komunikazzjoni bejn residenti u l-maħbubin tagħhom dejjem baqgħet tajba ġifieri. Din naraw residenti li forsi qabel qatt ma kienu żgħu t-teknoloġija, t-tablets, il-mobiles, bdew jitgħallmu kif tarahom jagħmlu l-WhatsApp calls mal-relatives tagħhom. Jiġifieri tibda sarhom jaddattawruhom anke għas-sitwazzjoni. Charmaine, kif tħares lej dawn l-isfidi li bliema mod nistgħu nelbuhom? Il-komunità, l-anzjani jridu nkunu iktar aware bil-ħajja maġra, bil-ħajja kif inbidlet u l-villaġġi li m'għadhomx villaġġi għax qabel il-ġirien tiegħek kunu jafu inti minn inti u forsi jiċċekjawk u jaraw li inti jew tmur għand tal-grocer u jarfek, eċetera, eċetera. Issa dawk il-komunitajiet iktar ma jgħaddi żmien iktar spiċċaw. U ħafna drabi fejn qabel home forsi kienet xi ħaġa li huma jiskerħu, f'home jsibu komunità oħra. Irridu nagħmlu sforz naħseb kull wieħed minna li aħna narfu li li tista' tkun ħafna ta' solitudni meta inti tkun waħdek u forsi għandek ċertu kondizzjonijiet li mhux qed iħalluk toħroġ mid-dar. Il-COVID thank God ġabitna aktar konxi ta' ċertu affarijiet fejn jitlu l-anzjani. Imma ħafna iżjed li nistgħu nagħmlu. Charmaine, kien billi grazzi ħafna li kontu magħna l-lejla għandi dawn il-kotba ta' Chris Demek u Salf Samut li aħna nagħtu ta' kuljum ta' awturi Maltin sabiex nirringrazzjawkom li naqattu magħna u nirringrazzjaw lilkom ukoll għal lejla oħra naqattu magħna fil-programm Popolin. Għada proprju se nitkellmu dwar residenzi oħrajn. Din id-darba mhux tal-anzjani, iżda tat-tfal. Għal għada fis-seba'.